Familja fil ġi ġitornata t-tisfgħamra minn proprjetà b'deċiżjoni li tista' taffettwa oħrajn li qodu fuq art tal-Fondazzjoni Abbazzija di San Antonio del Navarra fuq din il-Fondazzjoni l-Arċis of Charles kien jaħta rettur li għamministra izdaftit ta' snenilu kien ċeda l-kontroll la' somma ta' 200.000 euro. Bi-deċiżjoni tal-Arċis of l-amministraturi tal-Fondazzjoni saru l avukat Patrick Valentino u Dej Conti Holdings Limited, kumpanija privata li tħares l-interessi tal-familja Stano Navarra me jusa bħala l-eredi ta' Kozmano Kumbo Stanja Navarra, il-mara nobli li kella l-artieti in kwistjoni fil-qala u anke fil-nadur din il-kumpanija l ex maġistrat Dennis Montebello u l-avukat Carmel Galia Issa li l-arċi dioċesi maċċanda kontrol ta' din il-medda ta' art, personi li jiexu fuq din l-art u bdiewa fost oħrajn jinsabu friskju li t fuq l-art li l-om jiexu fuq għaj u kif il-fat ġrara din il-familja fil-qala. Fuq din il-kwistjoni l-Arċis Ofxik kien għalli ma kien xjaf li l-Arċis teġi zviluppata għabel ħad deċizjoni li rinunza drittijiet tal-Arċis fuq il-fondazzjoni li tamministra. L-Arċis Ofxik kien anka ffacċad bi protesta u rabja minn daw kaffetwati b'kartelluni barra l-Korja fil-Furjana. Bil-kartelluni jaqraw ir raj fana fħal l-pup, tradjena u referenzi l-Arċis Of l-interessi tan-nies għal il euro, numru tan-nies u rewlada b'taħħom għad-deċizjoni tal